Fadal ħafna xi jsir fis-settur tas-saħħa, madankollu maħniex ninqatgħu minn man-nies bil-ħidma li qed issir. Qal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li indirizza attività politika fil-Gżira. Huwa qal li Malta għandha nies mill-aqwa li jaħdmu fis-sptar ġdid li qed għandu problemi antiki. Il-Prim Ministru spjega kif din l-ewwel sena ta' Gvern Laburista tpoġġew il-pedamenti għal inizjattivi li qed isiru. Semma kif it-tnaqqis fil-waiting list tal-MRI qed isir billi jintuża l-potenzjal kollu possibbli biex bekk persuna tingħata appuntament għal 3 xhur wara u mhux sentejn. Il-fatt li ħanifrankaw tant ħin lil tant nies ifisser fil-fema tiegħi m'iniex tabib, ifisser li ħankunu qegħdin insalvaw il-ħajjiet. Ħankunu qegħdin insalvaw il-ħajjiet speċjalment ta' min ma jaffordjax li jmur privat. Żied jgħid li issa se jkunu indirizzati iżjed waiting lists fosthom dik tal-katarretti. Fil-qasam tal-ġustizzja, il-Prim Ministru ddeskriva s-sistema ġudizzjarja bħala ankrata fil-passat. Inizjattivi biex is-sistema titjieb jinkludu li persuna tkun avżata li l-kawża se tkun deferita, filwaqt li kawżi li m'għandhomx għalfejn jitwalu ma jitwalux. Dan kollu juri rieda politika, spjega l-Prim Ministru Joseph Muscat. L-istess miżuri setgħu ittieħdu minn gvern preċedenti. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega s-serjetà tal-ħidma ta' dan il-gvern. U din hija naħseb il-mod ta' kif aħna immexxu l-affarijiet il-qoddim. Illi dak li għedna fil-manifest elettorali iwettquh, imma jekk hemm bżonn intejbuh ukoll. L-istipendji u ch-child care centers b'xejn huma fost uħud mill-inizjattivi li ġew imtejba iżjed minn kif kienu mwiegħda. Tenna li dan huwa gvern li jwettaq kelmtu. Huwa t-tip ta' budget illi ħankunu qegħdin inresqu kull darba tal mod li nagħmlu kuraġġ lin-nies. Appella biex iżjed nies b'esperjenza jagħtu iżjed kontribut fis-soċjetà Maltija u fakkar li kollox qed isir bi pjan. Nista' nassigura lin-nies u nista' nassigura lil kull min qiegħed jarana li dak li qegħdin nagħmluh bi pjan, qegħdin nagħmluh b'mod ta' enerġija li din l-enerġija mhix ħatonqos, anzi se tiżdied ħadkomplu taraw aktar inizjattivi fil-jiem, fil-ġimgħat, fix-xhur u fis-snin li ġejjin biex verament dan il-pajjiż inkomplu nibdlu d-direzzjoni.